Mela, għanna sala kunsilliera kif għal-Peppi għamlu ħafna xogħol, nirringrazzjaw imma daw ukoll huma l-kunsilliera illi qabdu lil wardens biex kultant ituna xi ċitazzjoni meta nipparkjaw ħażin. U ħabib tagħna Steve Farrugia għala ċitazzjoni daħal fis-sistema tal-local enforcement fl-internet biex ħallasa u irċivuta li ħanurikom ta' iktar minn 3 miljun euro. Irċevuta ta' iktar minn 3 miljun xi ħaġa fis-sistema irċevuta ta' iktar minn 3 miljun euro. Probabbli l-Kunsill ħabb jaxixira din is-somma imma mbagħad irrealizza li dak kull ma kien ħallas xi 23 euro. Imma insomma, ħafna kunsilliera bħalissa qegħdin iħabtu id-door to door, imorru bib-bib, jipproponu lilhom infushom u forsi dawk li ma jrudhomx jistgħu jagħmlu bħal dan ir-raġel u jħallu sajn bħal dan li jgħid ħabba tustenna jew erġa' dabbar rasek. Kif qed taraw dabbar miktuba ħażin aħna spiss niġbdulkom l-attenzjoni fejn ikun hemm affarijiet miktubin ħażin dabbar miktuba bew waħda, imma ġibdulna ħafna l-attenzjoni għax il-ġimgħa l-oħra wara li urejnikom xi żball anke aħna ħadna żball u ħanurukom ritratt minn Xarabank tal-ġimgħa l-oħra kif qed taraw il-Xarabank ktibna ritratt minn naraħ hemmu korps flok korp. Korps li tfisser katafru. Fil-verità ridna ngħidu korp, li tfisser korp, xejn iktar minn korp. Nuru l-iżbalji tagħna wkoll kulħadd jiżbalja. Jekk forsi tellaw li x'ridna ngħidu ħalli r-reklam li din l-assoċjazzjoni nagħmluh kif aħna nagħmluh dak li jkun iċempel hemmhekk. Batunna ritratti nies li isuqu l-muturi, morru għax-xogħol bil-muturi, daw li meta nkunu fi traffiku, triq Sant'Anna pereżempju naraw għaddejjin jekk ngħidu mank nixtru mutur, però mbagħad jiġrilhom illi jipparkjaw dej il-Bank Ċentrali jiġi xi bravu bħal dan u jsakkarhom kif qed naraw f'dan ir-ritratt u għaddejju kemm ikunu marru kmieni, ovvjament nappellaw għal iktar sens ċiviku meta nipparkjaw naraw li ħadd ieħor ikollu aċċess u jkun jista' joħroġ. Ġevejna filmat minn Marsa Scala ħdejn il-baħar, ħanurikom dan il-filmat fejn beda jfur id-drenaġġ ġo Marsa Scala hemmhekk fejn ħdejn il-Ġerma Hotel naraw id-drenaġġ ħiereġ u baqa' nieżel dirett fil-baħar. Issa naħna nafu x'investiment sar mill-Gvern u l-għajnuna tal-Unjoni Ewropea biex ikollna baħar nadif u meta naraw xejn bħal daw jiddispjaċin ovvjament ħafna mix-xogħol ikun għal xejn għax ikun hemm id-drenaġġ fil-baħar xorta waħda u nappellaw dejjem in-nies ħafna kunsilli lokali wkoll jafu b'din il-problema biex ma jqabdux id-drenaġġ tal-bejt tagħhom l-ilma li jaqa' mix-xita mas-sistema ta' drenaġġ għax ħafna drabi dan jikkawża li drenaġġ imbagħad ifur f'ħafna lokalitajiet. Mela, naqbadnija fuq id-drenaġġ m'hemmx tagħmel batunna ritratti minn ħalfar u ħalsa fil-anka bid-drenaġġ hawn minnu kreattiv u ħareġ daqsxejn ta' toilet, daqsxejn ta' television u ħalli hemm barra u mbagħad sta' l-kunsilliera u assint kif joqogħdu jaraw kif jorganizzaw biex jiġbruhom. Dil-ġimgħa wkoll kien hemm inċident li nisperaw li ma jiġri spiss ġewwa x-Xemxija fejn trakk li kien għaddej mimli briks waqqa dawn il-briks għall ħares kien għaddej xi ħadd bil-mutur bħal dawk li rajna pparkjati hemmhekk għax kieku l-inċident kien ikun iktar fatali u nappellaw mingħajr ma nikkundannaw il-ħadd ovvjament, nippellaw il-min iġor din il-merkanzija biex jorbota sew għax din hija merkanzija ferm perikoluża. Din il-ġimgħa wkoll għamilna esperiment li xtaqna nurukom mela. Hawn daw il-cards tal-bank ta' kull bank daw il-cards li tmur tixtri bihom debit cards, ġifieri flok tmur bil-cash, ittieha l-kard u tiswajpja, tiffirma inti u jinqatalek mill-kont. Da biex kun suppost tiffirma inti għal din il-kard, jekk jieħdulek il-kard staqsejnek xi ħadd jisraqilek u jmur f'ħanut u itihom din il-kard u jiffirma bismek. Jaċċettaw għal-ħwienet, jitolbuk l-identity card, aħna morna f'ħafna ħwienet u dan huwa dak li sibna. Immorru nixtru fl-ewwel ħanut, spiżerija, u minn hemm nixtru żewġ kaxxi pilloli. Inħallsu, imma l-karta tal-identità ma jitlobilniex u niffirmaw f'isem ħadd ieħor. Jirnexxielna. U mmorru f'ħanut ieħor, ħanut tal-ħwejjeġ. Dan ukoll ma jitlobniex ID card u nħallsu bla problemi ta' xejn. Dejjem b'kard ta' persuna oħra. It-tielet ħanut. Minn hawn nixtru xi ħaġa biex naqtaw il-ġuħ. Noodles, ta' dam u naqra banana wkoll. Immorru fi spiżerija oħra.
Natu l-karta l-bank lill-kaxxira, iddaħħal il-prezz, toħroġ l-irċevuta u niffirmaw għal-kard li mhux tagħna. Dan ħanut ieħor tal-ħwejjeġ. Nażlu l-ħwejjeġ bil-kumdita kollha u mmorru biex inħallsu. Imma hawn jerġgħu ma jitolbunix karta tal-identità. Fi ftit ħin, b'karta ħadd ieħor stajna nfaqna l-flus kollha li kien fiha. Imma aħna konna ġenerużi u nfaqna 200 euro biss.